Iktar aħbarijiet ah zbieħa l pajizna kif fil jiem li ġej mistenni investiment miljonarju ieħor. Għal dan deputat mexxej tal-Partit Laburista u Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona fattività felu l-erba' snin minn meta partit Laburista ħadd meċċija tal-pajjiż għan li din se tkun kumpanija rinomata u fil-waqt li għamen referenza għal-fatt li bada xoll fuq l iskola medika fawdex fisser li l-ġit li għet joħlo irrit ikompli jinfirex fost il-familji. Dan kollu għal-kardona se jkun għet isaħħħ il-moviment li għet ikompli ikber fi Cardona Kardona l-movement jissorprenda l-ħafna nis ta' età u ta' femmiet politiċi differenti li f-terezzjoni illi ġeja sejjatu l-fiduċa l partit laburista. il messagġ pozittiv ta' deputat Mishay Chris Cardona kini komplementat min dak ta' segretari -e zukuttif tal l laburista Lidia Bela li spiegat kif lebda intimidazzjoni mi waqqaf l-dan il-gvern mill-li kompli il-ġit. Għabela fakret kif għal-erba ta' gvern laburista aktar nis edin fi' dinja ta' xol, partikolarment aktar nisa, grazzi grazzija ċart karbxen edin jitlu fi' dinja ta' xol. Fakret kif edin najxu f-situazzjoni fejna uħol in ta' xol bla' u għamet elenku ta' kizbit li erba snin ilu ma' kienu xezistu. Għabela għalet li l-latitudni negattiva u ta' tal-kap tal-oppozizjoni Simon Busuttil se tibqa baktar xol uġit. Ziedet li pajizna jixraq l-oppozizjoni joħjar u tenniet li l-maskra ta' sajmin buzuttil waqet kif issa kulħat jafi li l-politika tijaw ija mibnija fuq falsità.